Bernard Grech rid jieħu l-mertu wara li l-gvern ressa abbozz ta' liġi dwar il-kannabis. Fuq kitba fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook, Bernard Grech qal li l-abbozz ta' liġi li ser iġib riforma fil-liġi tal-kannabis ħareġ beħu u l-gvern ikkupjah. Dan għalkemm il-Partit Nazzjonalista ma ħal ebda sehem fid-diskussjoni pubblika dwar il-white paper li ppreżenta l-gvern. Saħansitra meta kien mistoqsi dwar għaliex il-Partit Nazzjonalista kien assenti għal kollox mill-proċess ta' konsultazzjoni nazzjonali li fih fost l-oħrajn ħadu sem l-Oasi u l-Caritas, Bernard Grech spiċċa nkixef li lanqas kien jaf li l-gvern ippreżenta white paper dwar ir-riforma fil-liġi għall-kannabis. Mhux kif għamel dak gvern rigward il-kannabis laqqas white paper ma ħareġ. Madankollu għalkemm Bernard Grech lanqas biss kien jaf li għaddej il-proċess ta' diskussjoni fuq il-kitba tiegħu fuq Facebook huwa spiċċa jgħid li dan kien każ ieħor fejn l-oppożizzjoni qed iġġib il-bidla